Jena dejjem emmint li sabiex jisir riġenerazzjoni tal-belt Valletta hemm bżonn li jkun hemm investiment qawwi kemm mingħajr settur privat kif ukoll mingħajr tal-gvern. Dan sar u għadu qed jisir. Aħna bħala X Hotels ħassejna li mill-darba aħna qegħdin ewlenin fiż-żona tal-Qawra u tas-Sliema ħassejna l-bżonn li nkunu wkoll ewlenin fil-Belt Valletta. Domna nfittxu proprjetajiet li jkunu adattati għalina u mbagħad fl-aħħar sibna żewġ proprjetajiet viċin ta' xulxin. Aħna kuntenti bil-prodott ta' kwalità għolja tal-Rosselli għaliex b'hekk issa għandna l-ewwel lukanda ta' 5 stelle ġewwa l-Belt. Ma dubbi ta' xejn li Rosselli sejra tkun instrumentali sabiex inkomplu nollu l-livell ta' kwalità tal-lukandi kemm ġewwa l-Belt kif ukoll ibliet ta' madwar Malta.